Stqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li mill-bidu ta' din is-sena il-produzzjoni industrijali kull xahar kienet ogħla mill-istess xahar tas-sena li għaddiet. Fil-fatt f'Ġunju l-produzzjoni kienet 3.2% ogħla minn Ġunju tas-sena li għaddiet. Barra minn hekk iż-żieda għal Mejju ġiet riveduta l fuq għal 10.1%. Iż-żieda f'Ġunju waslet minħabba tkabbir fil-produzzjoni ta' prodotti intermedjarji u prodotti intiżi għal konsum. Produzzjoni li għoliet b'1.5 u 12.5% rispettivament. Barra minn hekk stqarrija oħra tal-NSO turi li fl-ewwel nofs tal-2015 ġie impurtat ammont rekord ta' makkinarju intis għall-investiment. Dan ifisser li fix-xhur li ġejjin il-produzzjoni industrijali tista' tkompli tikber hekk kif il-kumpaniji f'pajjiżna qed iżidu l-kapaċità tagħhom. Barra minn hekk figuri ta' dwana juru li fl-ewwel nofs tal-2015 l-esportazzjoni industrijali żdiedet bi 15 miljun euro, jiġifieri 1.4%. Stqarrija mill-Gvern ta' Malta nnotati tisħiħ fil-manufattura. Intqal li mill-bidla fl-amministrazzjoni li hawn kien hemm żieda ta' 225 impjegat full-time fis-settur tal-manifattura kontra l-2000 sensja li kien hemm fil-5 snin ta' qabel. Filwaqt li laqa dawn ir-riżultati pożittivi, il-Gvern sostna l-impenn tiegħu li fix-xhur li ġejjin iwettaq aktar ħidma favur il-manifattura.